Is-summit tant mistenni tal-immigrazzjoni jinsab wara l-bieb u tħejjiet jinsabu għaddejjin ġmielhom. Tul l-aħħar jiem il-Gvern Malti u t-Task Force tal-Valletta Summit għamlu skeda ta' kif se jseħħu l-avvenimenti wara xulxin u saħansitra saru numru ta' provi. Paul Mifsud, uffiċjal ta' tim organizzattiv, spjega xi aspetti li jispikkaw. Kif wieħed jista' jimmaġina, avveniment bħal dan jirrikjedi loġistika kbira u organizzazzjoni kbira. Hemm numru kbir ta' delegazzjoni, nitkellmu fuq aktar minn 80 delegazzjoni li ġejja b'numru kbir ta' delegati. Biżmiss ngħidlek illi hemm 40 ajruplan privat li se jaslu fil-11 ta' Novembru dakinhar stess. 20 minnhom se jaslu f'temp ta' 3 sigħat. Wieħed jista' jimmaġina biex nagħtek l-ammont ta' delegazzjonijiet u l-ammont ta' preparazzjonijiet li jirrikjedi avveniment bħal dan. Kif mistenni l-livelli ta' sigurtà se jkunu massimi. Dan peress li pajjiżna se jkun qed jilqa' fih dan u diversi mexxejja ta' prominenza minn madwar id-dinja kollha. Is-sigurtà l-affarijiet il-taħriġ fuq ilu l-beda ħafna, kemm fl-armata, kemm ovvjament flimkien mal-pulizija, kemm ovvjament entitajiet oħra, diversi laqgħat, diversi taħriġ, diversi preparamenti, issa l-istess ħaġa ġifieri anke loġistika l-istess is-sigurtà wasalna fl-aħħar ġranet ikun hemm l-aħħar taħriġ biex hekk Alla jrid ikun imur dak kollu li ġie ppjanat kif suppost. Nhar l-erba' l-avvenimenti jibdew ħdin Kastilja fejn il-ġurnalisti se jkunu qed jistennew lil kapijiet tal-Gvern jaslu jagħtu l-ewwel kummenti tagħhom u jiltaqgħu mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Huwa mifhum li s-sigurtà f'din iż-żona se tkun waħda kbira, dan wara li n-numru ta' persuni fuq il-post huwa wieħed limitat. Minn hemmhekk id-delegazzjonijiet tal-pajjiżi Ewropej u Afrikani se jkunu qed jaqsmu l-Belt Valletta għal dar il-Mediterran għal konferenzi permezz ta' xarabank sabiex finalment jingħata l-bidu għal summit li huwa mistenni ħalli impatt denju fuq il-kriżi tal-immigrazzjoni.